Malta mistennija jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea kemm din is-sena li għadna kif bdejna u anke s-sena d-dieħla. Dan skont ir-rapport World Economic Situation and Prospects 2026 ippubblikat mid-Dipartiment tal-Affarijiet Ekonomiċi u Soċjali tal-Ġnus Magħquda. L-ekonomija Maltija mistennija tikber bi 3.1% din is-sena u s-sena d-dieħla mistennija tikber bi 3.2%. Skont dan ir-rapport ħareġ kif l-ekonomija Maltija se tikber ferm aktar mill-medja tal-ekonomiji żviluppati li mistennija tikber b'1.6% din is-sena u b'1.8% s-sena d-dieħla. Dan fil-waqt li l-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea iferm inqas mit-tkabbir ekonomiku lokali. Din is-sena tkabbir ekonomiku tal-Unjoni Ewropea mistenni jkun ta' 1.3% u s-sena d-dieħla mistenni jkun ta' 1.6%. Ir-rapport tal-Ġnus Magħquda jindika li l-prestazzjoni relattivament b'saħħitha ta' Malta ibbażata primarjament fuq is-settur tas-servizzi u fuq domanda domestika li baqgħet reżiljenti u b'saħħitha minkejja l-inċertezzi internazzjonali u t-tensjonijiet globali. F'kuntrast ma' diversi pajjiżi Ewropej oħra fejn it-tkabbir qed jiġi mrażżan minn domanda dgħajfa u prezzijiet tal-enerġija li jaqsu lil diversi popli. Dan bil-kontra ta' pajjiżna hekk kif il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela żamm il-prezzijiet tal-enerġija u l-fjuwil stabbli u molewx għal familji Maltin u għawċin. Malta komplet tibbenefika minn attività ekonomika sostnuta fuq sma bħat-turiżmu, is-servizzi finanzjarji u s-servizzi diġitali. Dawn is-setturi ġew identifikati f'dan ir-rapport bħala fost dawk il-fuq f'livell Ewropew qed juru aktar reżiljenza meta mqabbla m'industriji tradizzjonali. Skont dan ir-rapport it-tkabbir ekonomiku fl-Ewropa mistenni jibqa' moderat fis-sentejn li ġejjin b'ħafna ekonomiji kbar jaffaċċjaw limitazzjonijiet strutturali li qed jaffettwaw il-produttività u l-investiment. Ir-rapport juri li tkabbir ekonomiku Malti għal din is-sena u sena d-dieħla mhux biss huwa madwar id-doppju tal-medja tal-Unjoni Ewropea, iżda wkoll ogħla mill-medja tal-pajjiżi żviluppati kollha. Dan ipoġġi lil Malta fost l-aqwa ekonomiji fl-Ewropa f'termini ta' tkabbir f'perjodu ta' inċertezza internazzjonali kbira. Ir-rapport tal-Ġnus Magħquda jingħaqad ma' rapporti oħra tal-Kummissjoni Ewropea u l-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF li għadu ċertifikat pożittiv għall-ekonomija Maltija immexxija mill-Prim Ministru Robert Abela.